Stħarriġ li wettqet il-gazzetta MaltaToday wara fiduċja b'saħħitha li jgawdi il-Prim Ministru Robert Abela anki f'dan iż-żmien ta' sfida waqt il-pandemija tal-Coronavirus. Fil-fatt f'dan is-sondaġġ li sar din il-ġimgħa bejn iż-żewġ mexxejja politiċi, Robert Abela kiseb il-fiduċja ta' 62.4% tal-Maltin, filwaqt li Adrian Delia igawdi 17.3%. Dan ifisser distak ta' ftit aktar minn 45 punt perċentwal. Il-fiduċja li kiseb Robert Abela hija daqs dik li kiseb fl-ewwel sondaġġ li għamlet il-gazzetta fi frar kif laħaq Prim Ministru ta' Malta. Il-gazzetta tajt li Robert Abela kellu magħmudija tan-nar, partikolarment bl-akbar sfida tkun il-pandemija deskritta bħala l-agħar kriżi illi l-pajjiż qed jaffaċċja mit-tieni gwerra dinjija l-hawn. Is-sondaġġ jgħid li Robert Abela jgawdi l-fiduċja tal-biċċa l-kbira tal-Maltin aktar minn Adrian Delia f'kull reġjun tal-pajjiż u f'kull parti tas-soċjetà Maltija. L-Stħarriġ jgħid ukoll li Robert Abela igawdi l-fiduċja ta' aktar minn kwart ta' dawk li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ivvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Robert Abela jgawdi l-fiduċja tal-biċċa l-kbira ta' dawk b'edukazzjoni terzjarja, dan għal kuntrarju ta' Delia li jikseb anqas minn 7%. F'Għawdxi ukoll Robert Abela huwa fdat aktar minn Adrian Delia. Robert Abela jgawdi l-fiduċja ta' 94.8% ta' dawk li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ivvutaw lill-Partit Laburista, għal kuntrarju ta' Adrian Delia illi ferm inqas minn nofs ta' dawk li votaw il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali ma jafdawx. Fil-fatt huma 40.8% ta' dawk li votaw il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali ta' 3 snin ilu illi jafdaw lill-kap tal-Oppożizzjoni. Intant l-Stħarriġ jgħid li hemm distak ta' 26 punt perċentwal bejn iż-żewġ partiti politiċi. Filwaqt li l-Partit Laburista kiseb il-fiduċja ta' 49.1% ta' dawk li rispondew għall-Stħarriġ, il-Partit Nazzjonalista kiseb 23.3%. Il-Partit Laburista jgawdi l-fiduċja fost l-etajiet kollha, fosthom maż-żgħażagħ fejn dawk illi jgħoddu bejn 18 u l-35 sena jafdaw lill-Partit Laburista kważi 30% aktar mill-Partit Nazzjonalista. L-Stħarriġ juri wkoll li 7.8% ta' dawk li vvotaw lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali jivvotaw lill-Partit Laburista filwaqt li 1% ta' dawk illi vvotaw lill-Partit Laburista jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.